il-gvern Malti u l-aktar wieħed fost il-gvernijiet tal-Istati Membri fl-Unjoni Ewropea li ta' permessi ta' residenza per capita li l-ċittadini li ma' jkunu ġejjin mill-Unjoni. Dan ħareċ minn ma' mull mill-Uffiċju Ewropew tal-Istatistika il-Eurostat li wera kif l-2019 bis il-gvern Malti ħareċ 42 permessi ta' residenza għal kull 1000 persuna li l-ċittadini minn pajjiżi terzi dan jikkontrasta sew mal-medja fost l-istati membri li kienet ta' seba biss għal kull elf persuna. L-istatistika tal-Eurostat turi li mill 21165 per rezidenza ta' residenza maħruġa mill gvern malti għal ċittadini minn pajizi terzi l-aktar kienu indjani li ammontaw għal 14%. Fittini post kienu rezidenti serbi bit il-Filippini 8.4%, il-Nepalizi 7% u ċinizi 5.8%. Wara l-Gvern Malti, l-aktar żewġ gvernijiet Ewropej li ħarġu permessi ta' residenza fl-2019 l ċittadini li mhux mill-Unjoni Ewropea kienu dak ta' Ċipru u tal-Polonja.